Nagħmlilkom mistoqsija. X'irid minnek Alla? Dak illi fdiek bid-dem ta' ibnu u salvak. X'istenna minn għandek? U illi tak l-ispirtu ta' adozzjoni li bih inti tajjat abba missier. X'istenna minnek? Meta Ġesu għallimna nesprimu x-xewqat profondi spiritwali tagħna, għalinna itolbu hekk, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, ix-xewqa tan-nisrani hu li jkun glorifikat Alla permezz tiegħu. Tiġi saltnatek, l-aġenda tan-nisrani mhix u nnifsu u l-affarijiet u l-interessi tiegħu, ix-xewqa tan-nisrani li jaħdem għas-saltna ta' Alla. Ikun dak li trid int. Ix-xewqa tan-nisrani hu li jkun ubbidjenti lejn Alla il-Missier. U Ġesu mhux biss għallimna bil-kliem x'irid għandna Alla minna, imma hu stess bħajtu urina li hu ġie kif qal mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batni. Darb'oħra qal l-ikel tiegħi hu li nagħmel ir-rieda ta' dak li batni u li ntemm xogħlu. Ix-xewqa ta' qalbu Ġesu meta kien fuq l-art kien li f'ubbidjenza lejn missieru iwetta il-missjoni li Alla ħallilu fuq l-art. Anke rrid ngħid jien għax dejjem minn meta kien għadu żgħir, minn meta kien tifel fid-dar ta' ommu, minn meta kien mastru daxxa jaħdem l-amara, kemm meta ħareġ fuq il-Ministeru Pubbliku tiegħu, Ġesu dejjem obda lil missieru anke meta wasal f'dak il-punt illi ubbidjenza lejn il-missier kien ifisser li jaqbad fideh dak il-kalċi mor tal-għada b'Alla u jixorbu sal-aħħar qatra billi ta' lilu nnifsu biex ikun imdendel mal-għoda għax hekk kienet ir-rieda ta' Alla għalih. Biftijaj din hija wkoll is-sejħa tagħna għaliex il-ħajja tagħna Kristjani hija l-ħajja ta' Kristu fina. Aħna ngħixu fih u jammar fina. Mhux jien jgħid Pawlu, imma Kristu jgħix ġo fija. Il-magħmudija tagħna tiftakru meta tagħmidna kienet sinjal mingħand Alla illi aħna maqudin ma' Kristu, uniti ma' Kristu, unitu miegħu fil-mewt tiegħu, fid-difna tiegħu, fil-qawmin tiegħu u bħalma Kristu illum jgħix għal Alla, aħna wkoll ngħixu ma' Kristu għal Alla biex insebħu lil Alla, biex nobdu lil Alla, biex inservuh. Hekk ukoll intom qisu wkoll ruhkom mejtin tas-sew għad-dnub imma ħajjin għal Alla f'Ġesu Kristu Sidna. Notaw il-frażi, ħajjin għal Alla, ngħixu għal Alla, mhux weħidna, imma f'Ġesu Kristu. Din biftijaj fil-qosor hija s-sejħa tagħna. Mistoqsija x'irid Alla minni, Alla iridek li tgħix għalih. Alla ma jridx li tagħtih ftit frak minn tiegħek, li tagħtih ftit mill-flus tiegħek, jew ftit mill-ħin tiegħek, jew xi ħaġa mit-talenti tiegħek. Alla ma jridx biċċiet, Alla jrid lilek, kollok komment, b'qalbek, b'ruħek, b'kull m'għandek. Ħadkun mela qalbkom għalilhom salamu lil poplu ta' Iżrael meta ddedikaw it-tempju. Għaliex is-sultan ried li Alla tagħhom, Alla ta' Iżrael, ikun magħruf bħala l-Alla veru, l-uniku Alla. Allura jdur fuq in-nies u jgħidilhom ħadkun mela qalbkom mogħtija kollha lil mulej. Mhux parti minna, imma qalbek kollha. Il-mulej Alla tagħna biex timxu fl-istatuti tiegħu u tħarsu il-kmandamenti tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar li tagħti qalbek lil Alla ifisser li inti tiddetermina u tiddedika lilek innifsek biex tgħix f'ubbidjenza għalih. Jiena nħares minn innifsi, jiena missier u għandi 3 tfal. Ki kolli niġbor f'kelma waħda xirrid mit-tfal tiegħi,
Asnaf li ma nażel waħda minnhom imma prattikament ifissru l-istess ħaġa. Rrid ubbidjenza, rridhom jobduni. Kelma l-oħra hija rridhom jirrispettawni. Għax missierhom. Imma kif tista' tirrispetta lil missierek jekk ma tobdihx? U meta tobdih ma tkunx qed turi r-rispett tiegħek lejh? Jalla l-Mulejja tina qalb bħal dik, illi nagħtu lil qalbna ħajjitna kull manna lilu. Li nkunu lesti disposti li nisemgħuh. Bħal Iżajja meta sema lil Alla jgħid min se jmur għalina, Iżajja qam u qal hawn jien ibgħat lili. Jew bħal Marija meta semat l-aħbar tal-anġlu, hawn hi l-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kelmtek jiena disposta illi nagħmel kull ma tgħidli. Jew bħal tfajjel Samuel. Tkellem mulej. Il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Kemm jieħu gost bija kieku Alla mill-qalb ngħidulu dan il-kliem, tkellem mulej, jiena l-qaddej tiegħek, jiena rrid nisma' x'inti tgħid biex nagħmlu. Isma' meta qed ngħidilkom Alla jrid qalbna. Fil-fatt maħna nagħtuh xejn li mhix diġà tiegħu. Aħna mifdijin bid-demm ta' Kristu, aħna diġà tiegħu. Min dak il-mument li l-Ispirtu Santu għajjimna u tagħna l-ħajja tiegħu u tagħna l-fidi biex nafdaw fi Kristu u Kristu sar is-sit tagħna, awtomatikament aħna sirna l-qaddejja tiegħu. Kull ma jrid Alla illi l-ubbidjenza tagħna tkun waħda volontarja għax irridu mhux għax sfurzati u mill-qalb bil-ferħ b'entużjażmu naqdu lil Alla illi salvana. Ir-rispons tagħna huwa t-tweġiba naturali għal dak li Alla għamel magħna. L-Apostlu Pawlu jgħidilna nitlobkom mela ħuti għal ħniena Alla biex tagħtu lil ġisimkom bħala sagrifiċċju ħaj imqaddes u li jogħġob lil Alla. Dan hu s-servizz xieraq tagħkom. Li nagħtu lil ġisimna bħala sagrifiċċju ħaj wara li niftakru l-ħniniet kbar illi aħna rċivejna minn Alla, illi salvana, illi ġustifikana bil-fidi fi Kristu, illi qaddisna bl-Ispirtu Santu, illi wedna l-ħajja ta' dejjem u la darba Alla iħobna daqshekk li mħabba tiegħu ġiet mogħtija lilna bl-Ispirtu Santu kif se nwieġbu billi nofru li ġisimna bħala sagrifiċċju ħaj lil Alla. Li nofri għajnejja biex bihom nara l-ħolqien sabiħ li jagħmel Alla u nirringrazzjaha għalih u nfaħru. Li bl-istess għajnejn nara xi ħadd fil-bżonn u mbagħad bidejja mmuru ngħinu. Nofru riġlejna biex bihom immorru u b'fomna nxandru l-Evanġelju ta' Slim. Nofrulu qalbna biex f'kull ma nagħmlu, f'kull ċirkostanza, fil-għodu fl-għaxija, bil-lejl u binar u ma' kulħadd aħna dejjem naqdu lil Alla tagħna. Din hija importanti. Aħna naqdu lil mulej u nagħmlu x-xogħol tiegħu f'diversi fażijiet tal-ġurnata. ċertu xogħol nammetti huwa aktar direttament relatat ma' Alla u l-saltna tiegħu li titlob, li taqra u timmedita fuq l-Iskrittura, li tiltaqa' mal-aħwa għax-xirka u tagħti qima lil Alla, li tiġi pritkata l-kelma u nisemgħu l-kelma, li nkantawlu tifħir, li nxandru l-aħbar it-tajba lin-nies. Dawn huma attivitajiet li huma direttament relatati ma' Alla. U fuq hekk ħanisemgħu aktar dalgħodu mingħand ħuna Joseph mingħand Pawl. Imma rrid nenfasizza illi x-xogħol tal-mulej mhux dak biss. Kull ma tagħmel, kull ma tgħid għandu jkun iddedikat lil Alla. Ħadikom eżempju, immaġinaw meta nkitbet l-Iskrittura kien hemm l-iskjavi. L-iskjav ma kien xejn ħlief proprjetà ta' sidu. Sidu jagħmel bih li jrid. Kultant kienu jabbużaw minnhom, sikwit kienu jabbużaw minnhom. U x'inhi l-kelma ta' Alla lil dawn l-iskjavi? X'tgħidilhom l-Iskrittura? L-Apostlu Pawlu jgħid hekk: għaddejja, skjavi, obdu f'kollox
li s-sidkom skont il-ġisem. Obduh. Jekk inti għandek is-sit u minu, obdih. Mhux online biex toġbu lil bnedmin, iżda bis-safa tal-qalb u l-biża' tal-Alla. U kull ma tagħmlu, għamluh bil-qalb. Qisu lil min lil dak is-sit? Le, qisu lil mulej. U mhux lil bnedmin, billi tafu li mingħand il-mulej tieħdu ħlas tal-wirt għax intom taqdu il-siedna Kristu. Mela meta dak l-iskjaf qiegħed jaħser riġlejn il-sit tiegħu, f'għajnejn Kristu dak l-iskjaf qiegħed jaħser riġlejn il-mulej Ġesu Kristu. U għajd li inti jekk tieħu din l-attitudni fil-ħajja x'differenza tagħmel. Jiena impjegat Dipartiment tas-Saħħa għandi minnu fuqi, imma rrid niftakar illi meta qed imur l-isptar u nagħti s-servizz tiegħi, jiena mhux sempliċement qed nobdi lid-direttur tiegħi, jiena qiegħed naqdi lil Kristu. U għax qed naqdi lil Kristu xogħli nagħmlu ħafna aktar bil-qalb u nagħmlu b'mod ġenwin. Għax naf li mingħand Kristu jiena se nieħu il-prosit u lil Kristu jiena qiegħed naqdi u lil ħadd iktar. Skrittura tgħidilna kemm mela jekk tiklu jew tixorbu, jew anke f'dan iva, m'hawn xi ħaġa aktar ordinarja milli tiekol u tixrob tazz-ilma u tieħu biċċa ħobs. Imma anke dan kemm mela jekk tiklu jew tixorbu jew tagħmlu xi ħaġa oħra, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Mela jekk qed nippriedka bħalissa jew aktar tard qed niekol, jew qed naħdem jew qed nistrieħ, jiena rrid li nagħmel kollox bil-barka t'Alla u għall-glorja tiegħu. U jekk nieħdu din l-attitudni fil-ħajja ħbib tiegħi, il-ħajja tagħna se tkun revoluzzjonata, tinbidel ta' taħt fuq, illi kull ma tagħmel ħatamlu għall-glorja t'Alla. Joseph inti qed taqdi lil Alla kemm meta qiegħed tagħmel nuċċali lil xi ħadd u tagħtih nuċċali u kemm ukoll meta qed tipproduċi ktieb. Edwin, inti tkun qed taqdi lil Alla kemm meta qed tippriedka lill-Knisja u wkoll meta tieħu lil mara tiegħek u tmorru tieħdu ikla flimkien u tgawdu lil xulxin. Għamlu kollox jgħidilna għall-glorja ta' Alla. U jekk inti electrician, ħalli tkun l-aħjar electrician li tista' tkun. Għax inti meta qed tagħmel dik il-bozza jew meta qed tagħmel dak is-serkit jew meta qed tagħmel dik il-biċċa xogħol, m'intix tagħmilha għal dak li qed ħatirċievi l-flus minn għandu. Qed tagħmilha lil mulej. Immaġinak qisek qed tagħmilha lil mulej, kemm tagħmel aħjar? Tagħmilha lil mulej billi x-xogħol tagħmlu tajjeb, billi ma titħaqx bil-klijent tiegħek, billi il-ħlas li tieħu jkun jaqbed, ma tisirqux, ma tfottiex kif isir ħafna drabi f'Malta. Jekk inti mara tad-dar u qiegħda issajjar, m'intix sempliċement qed issajjar lir-raġel u lit-tfal tiegħek. Għamel dak ix-xogħol bħalli kieku qed tagħmlu lil mulej. Kien hemm mara Kristjana u fil-kċina tagħha għamlet tabella u kitbet hawnhekk 3 darbiet kuljum servizzi ta' qima lil Alla. Il-breakfast, l-ikla tal-ofsinar u fl-għaxija. X'attitudni dik, kemm issajru aħjar l-ikel u kemm tiġi meta tippreżentaha aktar bil-qalb li dak li jkun. U r-raġel tagħha fix-xogħol kien masru daxxa. Fil-ħanut tiegħu kiteb ġejt biex nagħti qima lil Alla. Iva. Bil-mazza u bis-serrieq u bl-imsiemer u blodda li qed juża biex jagħmel ix-xogħol tiegħu. U emnuni, l-amara li jipproduċi dak il-carpenter hija l-aħjar amara li tista' ssib fis-suq Malti. Għax hija magħmula bil-qalb, għax mhix sempliċement magħmula għall klijent biex jaqla l-flus minnek, imma hija magħmula bħala rispons, bħala servizz lil mulej Ġesu Kristu. Nixtieq jekk tinsew kollox milli ħanajt illum tiftakru din. Għamlu kollox għall-glorja t'Alla. Ftakru li f'kull ma tagħmel fil-ħajja inti tista' tiddedika lil Alla. Rrid ngħid ukoll li meta tiġi biex tagħżel li tobdi lil Alla, trid tagħmel deċiżjoni, trid tagħmel għażla u għax tagħmel għażla se
twarrab xi ħaġa oħra. Dik hija l-ħajja. Jekk dalgħodu intom għażiltu li tiġu hawn, fl-istess ħin għażiltu ma tibqgħux id-dar jew ma tmorrux il-belt jew ma tagħmlux xi ħaġa oħra, mhux hekk? Jekk bniedem jagħżel li jilbes ingravata ħamra, id-dar iħalli warajh l-ingravata l-blu ċek l-oħrajn. Ma tistax għalilna Ġesu illi taqdi żewġ sidien għax jew tobgħod jew tħobb il-wieħed u tobgħod lil ieħor jew il-kontra. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u l-flus u l-mammona. U f'Malta wieħed mill-allat folots prominenti f'pajjiżna huwa l-materjaliżmu le nies rejba għandhom u jridu iktar u qatt mhuma xebanin u jaraw kif jisiru u jibbenġluha u jridu iktar u aktar m'għandhom aktar mhumiex kuntenti u aktar jridu u l-ħsieb tagħhom huwa sempliċiment li jiddevertu jkollhom bl-abbundanza. Din hija l-mindset ta' ħafna nies. Ejja ninfirdu minnha. Ma jistax ikun li naqdu lill-Alla meta jkollna l-istess attitudni rejba u materjalistika kif għandhom in-nies. Tajli jiena m'għandix tant dik il-problema, però jiena għandi familja xirrabbi, jiena għandi responsabiltajiet u ninkwieta, rrid nipprovdi għall-familja tiegħi. Iva, jiena wkoll missier u jiena wkoll inħoss dik ir-responsabilità. Imma niftakru ħuti li missierna fis-smewiet jitma' lilla safar tal-ajru illi la jizeraw, la jaħznu, la jaħżdu. Missierna ta' smewiet xorta jipprovdilhom. U ħarsu lejn il-fjuri tal-ġnien. Kemm huma żbieħ kif ilbishom il-mulej għalkemm illum qegħdin hemm u għada jinxfu. Ma taħsibx li lilna u liedu se jieħu ħsiebna wkoll. Fittxu l-ewwel mela saltnet il-mulej u l-ħaq tiegħu l-affarijiet l-oħra li għandna bżonn Alla l-missier se jipprovdihomna. La taqblux ma' din-dinja, jekk aħna rridu nagħtu lil ġisimna bħala sagrifiċċju ħaj lill-Alla ma jistax ikun illi nibqgħu inħallu id-dinja tinfluwenza l-ħsibijiet u l-mod kif naħsbu. U rridu jew ma rridux xi ftit jew wisq il-koll kemm aħna influwenzati mill-kultura li qegħdin ngħixu fiha. Ma jistax ikun li għandek ħuta li qiegħda ġol ilma u din ma tixxarrabx. Aħna qegħdin ngħixu fil-kultura Maltija tal-lum u xi ftit jew wisq tinfluwenzana. U jekk taħseb li lilek biex tinfluwenzak naħseb għandek żball kbir ħafna. Il-problema hija aktar komplessa llum milli kienet 100 sena ilu u anke inqas minn hekk. Għax qabel kont tidħol id-dar, issakkar il-bieb warajk u nqtajt mid-dinja. Illum ma tistax tagħmel hekk. Illum issakkar il-bieb warajk u għandek is-Sony jistennik u l-iPhone u t-tablet u t-television u r-radio li kontinwament qegħdin jitfgħu l-ħsibijiet ġo moħħok. U nibża li ħafna Kristjani evanġeliċi illum huma ineffettivi, huma bla saħħa spiritwali grazzi għal fissazzjoni tagħhom fil-medja. Jien m'iniex kontra l-medja, jien naħseb li hija strument tajjeb li nistgħu nużawha tajjeb. Imma għal ħafna minna flok ma qiegħda sservi lilna aħna sirna skjavi tal-medja, skjavi tagħha. Aħseb biss il-ħin li taħli tisma' l-aħbarijiet u l-programmi tar-radio u tat-television u l-ħin li tagħmel sejjer hekk. Anke sempliċement il-ħin biex ma ngħid xejn fuq il-ħmieġ li se jidħol ġo moħħok. U l-affarijiet li huma bla valur, trivjali. Issa billi toqgħod tisma' u tibla kull kelma tal-aħbarijiet kuljum. X'differenza se tagħmellek? Mhumiex kollha l-istess. Mhux aħjar flok l-aħbarijiet ta' Malta tara l-aħbar il-kbira u terġa' tirrifreska moħħok kemm isabiha dik l-aħbar tajba li hemm fil-Vanġelu. U flok toqgħod hemm passiv tara dram fuq it-television
tara atturi professjonali acting, mhux aħjar tkun inti l-protagonist u li inti tuża ħajtek u tinvestija għas-saltna ta' Alla. Ejja nagħmlu għażliet, dawn huma għażliet sempliċi però rridu nagħmluhom. Il-ħin li se ndum inqatta' quddiem it-television u nuża l-medja u l-ħin li se jkolli ktieb miftuħ il-Bibja biografija tajba, ktieb reliġjuż tajjeb. U ħin għat-talb ukoll. U ħin li bħala familja nkunu qegħdin inħarsu lejn xulxin, mhux bil-qiegħda fuq sufan u kulħadd għandu l-gadget tiegħu qudiemu. Irridu nagħmlu dawn l-għażliet. Irridu naraw se niffidjaw lil moħħna. Għaliex jiena jekk għandi tifel qed jagħmel il-homework, irridu jikkonċentra fuq il-homework li qed jagħmel. U allura ma nistax nagħmillu toy hawnhekk, game hawnhekk, xi kod boħra hemmhekk, television mixol hemmhekk. It-tifel ma jikkonċentrax, diġà diffiċli jemnuni biex jikkonċentraw ma jkollu xejn. Aħseb wara. U aħna wkoll għandna d-distractions tagħna, u d-distractions qegħdin fid-dar tagħna stess. Noqogħdu attenti l-aħwa kif nużaw il-ħin tagħna. Il-ħin huwa żgħir, il-ħin huwa prezzjuż, ma nħalluhx moħħna jiġi influwenzat mill-mentalità tad-dinja meta nistgħu nutilizzaw dak il-ħin biex nixorbu l-kelma tal-Alla u nitolbu nqattaw ħin bħala familja flimkien. X'irid Alla minna nerġa' nistaqsi? Bibja tgħidilna sentenza mill-isba mill-profeta Mikeja. Uriek o bniedem x'inhu tajjeb. U x'jitlob minnek il-mulej li tagħmel biss is-sewwa, li tħobb il-ħniena u li timxi b'umiltà mal-Alla tiegħek. Tliet affarijiet. Alla jridna l-ewwel nett nagħmlu is-sewwa, righteousness, dak li huwa ġust, dak li huwa tajjeb, dak li jaqbel mal-liġi qaddisa tiegħu. Karatteristika tan-Nisrani hu li iħobb il-kelma tal-Alla. Huwa bniedem tal-ktieb. Ħin il-bniedem illi ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżiena, ma l-għaxqa tiegħu hi fil-liġi tal-mulej u lejl u nar jaħseb fiha. Hawnhekk nisemgħu l-vuċi tal-Alla, hawnhekk nisemgħu xiri tal-Alla minna, hawnhekk huwa l-qaddej attent għal dak li jrid sidu fil-kelma tal-Alla. Imma il-kelma tal-Alla mhix qiegħda hemmhekk biss biex nisimgħuha, imma nisimgħuha biex nwettquha. Alla ma jridniex inkunu nafu is-sewwa, imma li nagħmlu is-sewwa. Hemm differenza. Iva, il-Nisrani jħobb il-kelma tal-Alla għax irid jiskopri fiha r-rieda tal-Alla għalih biex jobdija. U Alla missierna jafna jaf id-djufijiet tagħna, naf kemm il-darba naqgħu, jaf kemm nisbaljaw, jaf kemm huma kbar it-tentazzjonijiet madwarna, imma Alla jieħu gost. Meta jara lill-uliedu minkejja d-djufijiet tagħhom, minkejja t-tentazzjonijiet madwarhom, illi jagħmlu dik l-isforz biex jobduh. Ma tieħdux gost intom ġenituri li t-tfal tagħkom jobdukom, mhux perfettament, imma meta tara dik ir-rieda tajba li jridu jobdu, iva, il-missier jieħu gost b'uliedu meta l-ulied jobduh. Jieħdu t-tieni tafla tal-liġi, tibda weġġaħ il-missierek l-ommok. Qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn ir-rispett m'għadux jeżisti. M'hemmx rispett pereżempju mit-tfal lejn l-għalliema tagħhom fl-iskola u laqqas mill-ġenituri lejn l-għalliema. Ir-rispett ta' tfal lejn il-ġenituri tagħhom naqas. Ir-rispett tal-ħaddiema lejn min ħaddimhom naqas. Ir-rispett tal-nies komuni lejn l-awtoritajiet ċivili naqas. Jekk mhux spiċċa, jekk mhux inqaleb ta' taħt fuq ukoll.
aħna msejħin biex nuru ġieħ u nagħtu rispett il min ħaqqu rispett. Ngħixu f'soċjetà fejn il-mibeda l-ħdura lejn xulxin, it-taqjir huma xi ħaġa ta' kuljum. Ejja aħna nkunu ta' għajnuna lejn in-nies li niltaqa' magħhom u nuru solidarjetà ma' dawk li qegħdin fil-bżonn. Ngħixu wkoll fi żmien ta' żenam, fedeltà, pornografija, ħalli aħna nkunu indaf, ħalli aħna nkunu fidili lejn iż-żwieġ tagħna. Is-ser il-fottimenti hija xi ħaġa ta' kuljum, kemm jekk hija taxxa, kemm jekk hija VAT, kemm jekk hija business, ħalli aħna nkunu aħna ġusti u ġenerużi, mhux biss inkunu ġusti imma li nkunu nagħtu iktar milli huwa dmirna li nagħtu. Ngħixu f'soċjetà diżonesta u giddieba ħankunu aħna ġenwini u onesti ma' kulħadd u fl-aħħar minnet ngħixu f'soċjetà fejn lejra u l-kilba u r-reba għal aktar u aktar tiddomina l-ħajja ta' ħafna nies. Aħna rridu nitalmu nkunu kuntenti b'dak li tagħna l-mulej. U rieku bniedem x'inhu tajjeb u x'jitlob minnek il-mulej li tagħmel biss is-sewwa dak li jaqbel mal-liġi tiegħek. U li nħobbu l-ħniena. Li nħobbu l-ħniena. Taf għalfejn għandna nkunu nies li jħennu għax aħna stess irċivejna ħniena u grazzja u mħabba li ma kienetx tistħoqilna. Vera jew le? Alla sabna kif konna mitlufin, midinbin fit-triqna lejn l-infern u Alla tħassarna u refana u bat il-libnu biex imutalina fuq is-salib u sejħinna bl-Ispirtu Santu u ħafrinna u laqanna f'daru u għannaqna miegħu. Dan din hija l-esperjenza tagħna. Sa jekk jiena rċivejt din il-ħniena mingħand Alla, m'għandix jien ukoll inkun naqra aktar paċenzjuż mal-mara tiegħi, mat-tfal, mal-kollegi tiegħi. U meta xi ħadd rifisni ftit m'għandix intira għalih imma naħfillu. U jekk nara li xi ħadd li qiegħed fil-bżonn m'għandix qalbi timtela bil-kompassjoni u mmuru ngħinu. Tant hija karatteristika ewlenija din tan-Nisrani, il-marka tan-Nisrani, illi hija din illi l-mulej Ġesu se jfakkarna fl-aħħar jum meta aħna nidru qudiemu. Kont bil-ġuħ, tumajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni. Kont barrani u lqajtuni, avolja kelli ġilda sewda. Kont ħarwien u libbistuni. Marit kont u żortuni fil-ħabs u ġejtu tarawni. U ħafna nies madwarna li mhux neċessarjament qegħdin kordin imma qegħdin weħidhom u għandhom bżonn il-kumpanija u dik il-kelma ta' faraġġ minn għandek. L-opportunitajiet ħbib tiegħi qegħdin madwarna. Iva li nuru ħniena, din hija karatteristika tan-Nisrani. U l-aktar mod profond li n-Nisrani juri ħniena hi billi jxandar il-Vanġelu tas-salvazzjoni lin-nies mitlufin. Għaliex iva nistgħu nagħmlu ħafna ġid materjali u hemm ħafna bżonnijiet emozjonali tan-nies, imma l-ikbar bżonn li għandu l-bniedem għalkemm forsi ma jirrealizzax u dan li jitħabbeb malla għax l-4 tiem f'din id-dinja jgħaddu bħal tebqa' tajn. U jekk inti tkun għex l-aktar ħajja komda fid-dinja u ssib ruħek fl-aħħar li sejjer l-infern, x'ikun iswielek? U xi pjaċir tkun għamilt lill-ħabib tiegħek li jentu biex isewwi l-karozza jew kellu bżonn xi flus tajtomlu jew kellu bżonn daqqatitu tajtilu, imma ma tajtux il-messaġġ tas-salvazzjoni li bih jista' jsalva ruħu. Ħbib tiegħi, ejja nuru ħniena f'kull aspett tal-ħajja mhux l-inqas billi nkunu xandara ta' din l-aħbar tremenda ta' salvazzjoni. Li nagħmlu sewwa li nħobbu ħniena u fl-aħħar mill-aħħar li nimxu b'umiltà mal-Alla tagħna. Kemm huwa privileġġ kbir dan li aħna nistgħu nimxu tul ħajjitna kollha ma' Alla. Mhux iltqajna miegħu u tlaqna, imma li nimxu miegħu ta' kuljum. Nimxu miegħu b'umiltà. Għaliex narfu x-xejn tagħna,
narfu d-dnub tagħna, narfu li ma jistħoqinniex u bil-grazzja tiegħu rajna xi ħaġa mill-kobor tal-Alla. Nafu li Alla huwa omnipotenti fil-waqt li jiena ma jien xejn, jien ma niflaħx. Alla li huwa omniscienti jaf kollox, jien ma naf xejn. U li huwa infinit, jien naqra ta' tikka mikroskopika. U sovran, jiena il-qaddej tiegħu. U meta narfu lill-Alla, meta moħħna jkun mimli bil-bixbija tal-Alla kif tassew u ma nistawx, ma ninżlux arkubtejna qudiemu u nadurawh. Nisrani gburi hija kontradizzjoni fil-kliem, ma tistax tkun gburi bħala nisrani. Wara nisrani tkun umli friġlejn is-salib ta' Kristu, friġlejn Alla ta' qima. Kemm xi ħaġa sabiħa li tibda l-ġurnata fit-talb, hux vera? Illi l-ewwel ħaġa li tagħmel fittex wiċċ il-mulej, tirringrazzjah tal-lejl, tikkommetti l-ġurnata li hemm quddiemek fidejh, titolbu għall-familja tiegħek, tisemgħu ikelmek mill-Iskrittura. Jalla kollha nagħmluha din. Li mqara l-ftit ħin qabel ma nintefgħu fix-xogħol tal-ġurnata impoġġu bil-qiegħda u nitolbu ftit lill-mulej. Nibdew il-ġurnata miegħu. Imma l-idea mhix li tibda miegħu mbagħad tħallih, imma li tibda miegħu tkompli miegħu. U qed isejħilna biex nimxu miegħu. L-antiki kienu jgħidu coram deum, li tgħix ħajtek quddiem wiċċ Alla. Dejjem konxju tal-preżenza tiegħu miegħek. Biex dak li tajt u dak li tagħmel u postijiet li tmur tkun taf li hemm il-barka ta' Alla miegħek. ċertu postijiet taf li tista' tkun komdu mal-Alla fihom u ċertu affarijiet li tajt u ċertu affarijiet li tagħmel, imma jekk inti konxju tal-preżenza ta' Alla miegħek il-ġurnata kollha, allura din titrasforma l-ħajja tiegħek kif għadna qabel, illi tiddedika kull ma tagħmel għalih li qiegħed miegħek, li qiegħed jarak, li qed ibirkek. Biex fil-problemi li ltaqgħu magħhom matul il-ġurnata inti titlob l-għajnuna tiegħu. Biex fl-affarijiet sbieħ li jiġrulek inti kontinwament tirringrazzja lill-Alla. U l-ansjetà tal-ħajja jekk inti qiegħed tgħix ma' Alla tinbidel f'talba. U d-gergir tagħna jinbidel fratt il-ħajr u qima jekk aħna ngħixu dejjem fil-preżenza ta' Alla. Tajbina nixtieq ngħixek, nixtieq nagħti ħajti lill-Alla, ma jien dajjef u jien ukoll u jien midneb u jien ukoll. U dija xi ħaġa li aħna kollha niġġieldu, hija struggle tagħna kollha, le? Però rrid nagħmel kuraġġ li l-nifsi u lulkom ħuti għaliex l-Iskrittura tagħtina kuraġġ. Għax Alla ma qlinniex obduni u ħallina b'xejn. Alla tagħna l-Ispirtu tiegħu biex jagħmar f'qalbna. Inqiegħed l-Ispirtu tiegħi ġewwa fikom u nagħmel li timxu skont l-istatuti tiegħi u tħarsu l-ordinanzi tiegħi u tagħmluhom. Innotaw li Alla wedna fit-Testament il-ġdid illi ipoġġi l-Ispirtu tiegħu fina u stess jiggarantixxi u jagħmel li aħna nimxu fl-istatuti u l-ordinanzi tiegħu. Ma ħallinix weħidna, għandna l-qawwa tal-Ispirtu Santu fina. Alla li jikmandana jaħdem fina kemm irrieda kif ukoll l-emil skont kif joġob lilu. Iva, aħna għandna l-Ispirtu Santu li bih immewtu id-dnub u jenna fid-djufijiet tagħna l-Ispirtu Santu iqaddisna. L-Ispirtu Santu ifornina b'dawk id-doni li għandna bżonn biex naqdu lil xulxin. L-Ispirtu Santu jipproduċi fina dak il-frott ħelu tal-imħabba, tal-imħabba, tal-ferħ, tas-slim, tas-sabar, tal-ħniena, tat-tjieba, tal-fidi, tal-ħlewwa u tar-rażna, self-control.
Iva bl-Ispirtu Santu fina aħna ngħidu lill-Alla Abba Missier. Hija l-espressjoni tal-imħabba li Alla qiegħed fina lejn Alla. U sforz din l-imħabba lejn Alla aħna rridu naqduh, aħna rridu nobduh, aħna rridu ngawduh, aħna rridu nigglorifikawh. Nagħmlu kuraġġ l-aħwa, maħniex weħedna, l-Ispirtu tal-Alla qiegħed magħna. Il-ħajja tagħna fuq din l-art hija qasira, ħafna qasira. L-opportunità tiġi tgħaddi bħal tebqa' tajn. Qisu l-bieraħ meta kelli 18 sena u rajt il-Pastor Edwin l-ewwel darba meta ġejt nibda naħdem Malta, nistudja Malta. Illum għandi 49 sena. Ma naħsibx li ħanejx 49 sena oħra, ma naħsibx, forsi ma nafx. Qed immur nimxi fil-għodu biex forsi nkun naqra fit. Ġesu meta wasal fit-tmiem ta' ħajtu għalek l-Missier jien glorifikajtek fuq l-art, temmejt ix-xogħol li tajtni biex nagħmel. U issa u Missier glorifikani int bik innifsek bil-glorja illi kelli miegħek qabel ma kienet id-dinja. Jien glorifikajtek fuq l-art. Seta' jgħid Ġesu dak li inti għatli biex nagħmel għamiltu. Ħabibti għaj, meta int tfasal fit-tmiem ta' ħajtek, se tkun tista' tgħid l-istess kliem? Jew tgħid b'dispjaċir jien ħlejt ħajti. Ħlejta nara t-television. Ħlejta idejja fuq zaqqi, b'saqajja fuq xulxin. Niffanga, nara l-Manchester United jilabu. X'valur etern għandhom dawn l-affarijiet? Alla ħares tasal dak il-mument meta inti tgħid ħajti berbaqta fix-xejn. Saqsi lilek innifsek. Dawk l-affarijiet li qed tagħmel illum qegħdin jipprekkupawlek ħajtek. X'valur etern għandhom? Għax jekk m'għandhomx valur etern, armihom illum qabel ikun tard wisq biex meta tasal f'dak il-jum inti tkun tista' tgħid ma' Kristu jien glorifikajtek fuq l-art għax għamilt biss is-sewwa, ħabbejt il-ħniena u mxejt b'umiltà miegħek u Alla. Ħaġa waħda jkun jonqos dak iż-żmien. Meta Alla jsejjaħlek biex tmur id-dar, Ġesu qal u issa Missier glorifikani int bik innifsek stess. Li ma dik ta' Ġesu ma toċċa għalija, għandek żball. Ftakar li l-ħajja tiegħek hija l-ħajja ta' Kristu li qed jgħix fik. U allura Kristu kif hu glorifikat u int se tkun glorifikat miegħu flimkien miegħu fis-sema. Ġesu għalek. Jekk xi ħadd irid jaqdini għandu jimxi warajja. Trid tkun għaddej tiegħi trid tissejjaħ li sit, imxi warajja obdini, għamel dak li għamilt jien. U fejn inkun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. U fejn hu Kristu llum? Mhux fil-glorja tas-sema iva għad ikun jiġi mument meta tkun miegħu u semgħu dal-kliem min jaqdi lili il-Missier jagħtih ġieħ. Tistgħu timmaġinaw xi ħaġa kbar minn din illi Alla l-Missier lilek jagħtik ġieħ fis-sema ma' Kristu. Offri għalik għaddej fidin idħol fis-saltna ta' smewiet. Xem kelma isbaħ li qatt tisma' illi Alla nnifsu jgħidlek prosit għamilt li kellek tagħmel jien kuntent bik. L-aħħar ħaġa li rrid ngħid hija din. Illum tkellemt fuq l-impenn tagħna lejn Alla. Ħalli niftakru qabel xejn l-impenn t'Alla għalina. Alla huwa impenjat għalik, committed għalik, dedikat għalik. Alla jaħdem għalik. Alla jservik. X'ċaħadlek Alla jidli? X'ċaħadlek? ċaħdek mill-imħabba tiegħu. Alla ħabna
minn qabel it-tisjis tad-dinja. ċaħdek il-ħajja? Le, Alla ħalqek u qed iżommok ħaj. Alla qed jipprovdilek, Alla qed jipproteġik, Alla qed jiddixxiplinak. Naqsek mill-ħniena tiegħu, jew forsi mill-maħfra tiegħu, li ta' kuljum ikompli jaħfrinna dnubietna. X'naqasna Alla, x'ma tagħniex? Ma tagħniex l-ispirtu tiegħu. Tawunna u qiegħed jammar fina bħala t-tempju tiegħu. Fuq kollox, Alla tagħna lill-Għażiż ibnu u batu għalina biex ikun imsallab ma' dak is-salib għall-fidwa tagħna. Alla huwa impenjat għalik, Kristjan, u int se tkun impenjat għalih. Ħadkun mela qalbna mogħtija kollha lil Mulej Alla tagħna. Nitolbu. Iddeċidejt, Mulej, li ħajti rrid nagħtik jien nofrilek li l-nifsi kif jien. Ħudni f'idejk, Mulej, u għamel bija dak li trid. Kun int, Mulej, is-sit ta' ħajti. Hawn jien, Mulej, lest għalik u għal kull ma trid. Hawn jien, Mulej, bimħabba kbira għalik. Hawn jien, Mulej, kmandani dak li trid. Hawn jien, Mulej, iddeċidejt.